Sissa miż-żona tal-White Rocks tneħħew aktar minn 7 miljun kilo ta' skart permezz ta' 225 vjaġġ bit-trakkijiet. Dan ħareġ waqt żjara li għamlu fis-sit il-Ministru Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari Glenn Bedingfield flimkien mat-tim ta' Project Green u Direttur Ġenerali tad-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni Ramon de Guara. Hawnhekk iltaqgħu mal-ħaddiema li bħalissa qed iwettqu xogħlijiet estensivi ta' tindif, tiżbir u tneħħija ta' skart minn dan il-post. Il-Ministru Dalli qalet li wara d-deċiżjoni li White Rocks ma jsir żvilupp fih iżda jinbidel f'Park Nazzjonali, wieħed mill-ewwel passi kien l-għeluq ta' postijiet perikolużi u l-bidu ta' tneħħija ta' ammonti kbar ta' skart li ntrema matul is-snin, b'mod partikolari skart tal-kostruzzjoni. Isostniet li permezz tal-ħidma konġunta bejn Project Green u d-Diviżjoni għat-Tindif u l-Manutenzjoni qed jitneħħa skart fi kwantitajiet kbar u qed jinkixfu spazji li sa ftit ilu kienu mottija kompletament. Is-Segretarju Parlamentari Bedingfield qal li dan huwa biss il-bidu tal-proċess biex is-sit jiġi reġenerat u miftuħ għall-komunità. Il-ħidma ta' tindif u preparazzjoni mistennija tkompli fix-xhur li ġejjin, hekk kif il-Gvern qed ikompli avvanzja bil-pjanijiet biex White Rocks jinbidel f'Park Nazzjonali ġdid għan-nies.